Mar, huwa veru li inti f'Santa Marija tkun diġà qed tippromuovi l-affarijiet tal-miliet. F'Santa Marija. Tant li se nagħmel il-flokkijiet għall-ittifel illum. Il-tifel Mar, għalli qed ma tagħmel flokkijiet dat. Tarġi. August, Christmas is nearing. U tibdew l-Santa Marija dejjem mhux hekk. Dejjem l-għada. Issa ukoll darba jiġri jkun hemm min f'Santa Marija jixi l-Father Christmas. Għax Santa Marija s'intendi, inti tittamel xi ħaġa biex tattirhom in-nies, allura nagħmlu il-January sale aħna l-għada ta' Santa Marija. January sale? L-għada ta' Santa Marija. Wissu. Ma jkun hemm min xi ovvjament. Jes, ikun hemm għax kieku. Ġemplu l-kajdor. Għax kieku ta' minu tele-shopping ikollu problema mentali.